narak emmek fejn il-bib pagalija fit u l-ura miftuħa lija. Kif ma tistawx titkellmu ftit, taraw fejn naqsu l-affarijiet jingħaw f'trianglu li mhux se jibqa' sħiħ. Jien hawnhekk waħdi ejli kif qatt nistgħu fih. Qatt rajt templati fil-maltemporib, qatt smajt pjano bla kord li jdoq sabiħ, u qatt ħallejt nofs qalbek x'imkien mingħajr ma ħassejt hekk ħażin. Mill-għażilit li ma ġara xejn, meta nisab fil-ħajtek, għaxtutkom it-tnejn id-dinja lija u issa d-dinja se tibqa' lija u għal-dejjem din xi ħadejjem. U nibqgħu nipprovaw nfiq qed jgħaddi żmien u tibqa' hekk il-familja. U jiena niġbor il-biċċiet nipprova naqgħad iżrufit fiċċaj f'trianglu.